eżempju ta' Sidna Ġesu Kristu, irridu naraw kif din il-kelma sabiħa li aħna fil-qalb tagħna iddawwa l-ewwel qabel kollox ir-realtà umana, iċ-ċirkustanzi konkreti li persuni qegħdin jgħixu fihom. U Ġesu jakkumpanja eżisti matul din il-mixja. Ittihom iċ-ċans li jifhmu jispjegalhom bil-mod il-mod. Aħna wkoll għandna jkollna dan is-sens ta' akkumpanjament. F'moħħi tiġuni il-ġenituri eżistejmu speċjali fl-età kritika ta' teenage, meta persuna tfal tagħkom l-adolescenti jibdew isiru żgħażagħ, tħossukom li tiftew il-kontroll fuq uliedkom, tħossukom li l-kelma tagħkom ma distmata, tħossukom li iskom ma tistgħux tikkontrollhom aktar. Ċertament huwa mument li tridu tbidlu il-mod kif intom trabbu l-uliedkom f'dak il-mument. Il-rwol ta' ġenitur ma jibqax aktar xi ħadd li issa qiegħed jimponi xi ħaġa x'meta kont żgħir ma tistax tara lura bil-forsi rid ngħidlek x'għandek tagħmel. L-irwol issa jsir iktar bħal ma hu Ġesu mal-dixxipli ta' Emmaus li jakkumpanja jidħol f'din l-esperjenza tal-persuna u hemmhekk idawwala bil-mod il-mod. Jiġifieri anke ġenituri u l-edukaturi taż-żgħażagħ trid tieħdu fl-esperjenza li żagħżugħ ikun qed jagħmel, mhux tippretendu li ma jgħaddix minn xi esperjenza, tidħlu fiha, mhux titkażaw biha u timxu miegħu fiha pass pass mhux taqtgħuh il-barra u tagħtuha dawl bil-mod il-mod, id-dawl tal-fidi fuq l-eżempju kif għamel Ġesu ma' daw id-disċipli. Imma jekk noqogħdu lil il-barra ma rridux niċċabsu ma l-esperjenza anke jekk tkun negattiva ta' persuna żagħżugħa li għadha tesperimenta l-ħajja, jekk noqogħdu sempliċement il-barra minnha u nikkondannaw dak li jkun qed jiġri, allura ċertament mhux ħankunu bħal mulej Ġesu u mhux ħanħallu frott. Dan japplika kemm għal sitwazzjonijiet bejn ġenituri u bejn l-ulied, ma japplika anke wkoll aħna l-Knisja relazzjoni tagħna mad-dinja. Inutli nieħdu attitudnijiet li noqogħdu nikkundannaw il-ħażin li jkun hemm fid-dinja, ċertament ma nix napprovaw dak li hu ħażin, imma l-irwol tagħna għandu jkun aktar li nagħmlu mixja flimkien mal-bqija tal-ġens uman, mal-mixja li tagħmel id-dinja, ħalli nkunu nistgħu ndawlu ir-realtà li d-dinja tkun għaddejja minnha bid-dawl tal-kelma, bid-dawl ta' Kristu rxoxt. U Ġesu eżistijej ma joqgħodx joħloq ħafna argumenti u raġunamenti. Ġesu jippreżenta il-kelma u Ġesu ifissrilhom propju il-kelma il-daw iż-żewġ dixxipli. U din importanti, aħna nsara u ngħid insara Kattoliċi għandna bżonn niskopru ħafna aktar il-qawwa ta' din il-kelma. L-Bibbja, il-Vanġelu, l-kelma tagħha ssir reference point qawwi fil-ħajja tagħna, issir punt ta' referenza. Xi drabi il-punt ta' referenza fid-diffikultajiet fil-mistoqsijiet kbar tagħna tal-ħajja faċilment ikunu persuni li huma esperti f'ħaġa u f'oħra naħsbu li dawn għandhom is-soluzzjoni tal-ħajja tagħna. Għalina bħala nsara ċertament ma nwarbu l-ebda għajnuna umana, però reference point qawwi fil-ħajja tagħna tkun il-kelma. Li jiena nara kif din il-kelma tal-mulej iddawwal il-ħajja tiegħi. Bil-kelma tiegħu il-mulej x'għandu x'jgħidli. Bil-kelma tal-lejn kif nista' nifhem, ninterpreta u ngħix iċ-ċirkustanzi li qed ngħix fihom. Ġesu propju juża il-kelma, ir-referenza tiegħu lejn din il-kelma. Kemm aħna jiena u inta aħna midħla eżistijiet tal-kelma tagħha. Kemm il-kelma tagħha anke fid-djar tagħna, fil-familji tagħna. Insibu xħin sabiex aħna naqraw ftit mill-kelma tagħha kuljum bejnietna li nisponu l-Bibja f'post prominenti. Il-Bibja mhix posta f'librerija eżisti, il-Bibja mhix ktib bħal-oħrajn, hija l-kelma tal-mulej u allura jixtieqilha post qima, post li aħna nistnuru rispett lejn din il-preżenza tagħha għax Alla jorbot lilu nnifsu mal-kelma tiegħu. Allura nistaqsu wkoll kemm aħna l-kelma tagħha fil-qudies kemm qegħdin nissimgħuha b'attenzjoni, kemm qed tismagħha tassew bil-qalb tiegħek, kemm inti attent għal dak li mulej qiegħed jgħidlek. Għax inkella jfisser eżisti li aħna nistgħu nibqgħu nagħmlu l-mixja tagħna nibqgħu nitbedu il-bot minn Ġerusalem, nitbedu l-bot minn Kristu, l-bot mill-Knisja u ma nħallux il-qawwa ta' din il-kelma illi vera terġa' treġġena lura. F'din il-mixja eżistijej naraw l-isseħ bidla. Wara li dawn Ġesu qed ikellimhom fuq il-kelma ħalli jkun jista' jdawwa li d-diżappunt li huma kellhom, issa jiġi min-naħa tagħhom illi dawn jagħmlu ġest ta' karità. Dawn meta qed jaċċettaw il-Kristu fil-ħajja tagħhom ma kinux konxi li min qed jaċċettaw il-Ġesu rxos ċertament li leh induna wara. Dan sempliċiment hemm dan ir-raġel barrani illi issa sar il-lejl u ma tantx jaqbel li jkompli jagħmel mixi aktar itwal milli jagħmel billej fid-dlam u jagħmlu qatt ta' karità jistidnuh sabiex jibqa' għandhom. Allura naraw it-tieni mod eżistijej kif il-mulej jrid juri lilu nnifsu lil dawn il-persuni. L-ewwel waħda permezz tal-kelma, t-tieni waħda hija l-immejjel ta' karità. Ġesu għalilna kull ma tagħmlu mal-iżgħar fost dawn ħuti tkunu qegħdin tagħmluh miegħi.
Meta aħna nagħmlu għamijel ta' karità mingħajr ma nafu nkunu qegħdin niftħu qalbna l-Alla. U meta aħna nagħlqu qalbna għal persuni li huma fil-bżonn mingħajr ma nafu nkunu qegħdin nagħlqu qalbna wkoll għal Alla fil-ħajja tagħna. Kemm hija esperjenza sabiħa dawn id-dixxipli li għall-att ta' karità li huma għamlu laqgħu il-Alla nnifsu, il-Kristu nnifsu fid-dar tagħhom. U propri Ġesu jidħol magħhom f'mument ta' ikla. L-ikla hija ħaġa qaddisa fil-mentalità ludija, hija ħaġa sagra li inti tikol fl-imkien. Għalhekk Ġesu kien jikol mal-midinbin għax kien juri din il-ħaġa qaddisa li qed jagħmel ma' dawk li kienu meqjusa li huma l-bogħod mis-saltna tal-Alla. U propri fil-qsim tal-ħobż Ġesu jgħid minn qudiemhom u mbagħad għajnejhom jinfetħulhom u rrealizzaw tassew dan min kien. L-Ewkaristija eżistijaj. Fl-Ewkaristija għandna dan it-tielet mod kif aħna nistgħu niskopru tassew il-mulej Ġesu. Mela rajna l-kelma, rajna l-karità, rajna l-Ewkaristija u issa ħanaraw minn ftit ieħor illi dawna sejrin jerġgħu jmorru lura fil-komunità ta' Ġerusalemm. Insew li Ġesu għalulu b'amana sar billej, insew il-mili li kienu mxew, imma jerġu jihdu għalura bġirja u jmorru fil-komunità u hemmhekk issa ħajiskopru l-preżenza ta' Kristu rxoxt ħajaqsmu bejniethom l-esperjenza ħajja ta' Ġesu. Il-komunità li ssir anka dan ir-raba mod kif aħna nistgħu niskopru l-preżenza ta' Kristu ħaj fil-ħajja tagħna. U naħseb din l-esperjenza d-dixxipli temma u hija rilevanti ħafna ċirkustanzi storiċi li qegħdin ngħixu fihom illum il-ġurnata. Meta għandna tant nies nofs il-popolazzjoni li jgħidu li huma maqtwajn mill-Knisja, kif se jerġgħu jiġu lura? Il-mulej jagħtina daw l-erba' esperjenzi, daw l-erba' modi eżistivi tal-Vanġelu. U kull wieħed minna għandna rwol aħna x'nistgħu nagħmlu. Iżbuħija hija din. Kemm għandna bżonn nies li jiġu lura fil-Knisja għaliex ikunu ltaqgħu personalment ma' Ġesu ħajja. U din ir-realtà li anke l-Knisja f'Malta llum il-ġurnata qed tgħaddi minnha. Min qed jiġi lura fil-Knisja minn qed ħaddam miġġiet il-fidi huma persuni li b'xi mod għamlu esperjenza qawwija ta' Ġesu li sfortunatament ngħid li wħud milli baqgħu fil-Knisja din l-esperjenza m'għamluhiex. B'xi mod hija anke l-parabola tal-Iben il-ħali. L-iben il-kbir li baqa' fid-dar tal-missier qatt ma għamel esperjenza vera tal-missier tiegħu. L-iben iż-żgħir li telaq għamel l-esperjenza tal-imħabba tal-missier li tilqu lura. Ma jfissirx li aħna nitilqu l-Kristu nitilqu l-Knisja biex nagħmlu esperjenza tiegħu. Però jfisser li nistgħu nagħmlu din l-esperjenza fih dan il-komunità fl-aħħar mill-aħħar anke dawk li baqgħu Ġerusalemm Ġesu darilhom. Però anke dawk li tbedu Ġesu darilhom ukoll. Hija l-esperjenza ħajja tiegħu li tagħmilna Knisja ħajja illum il-ġurnata. Jekk il-Knisja hemm bżonn u trid titbiddel mill-qiegħnet, ifisser irridu nagħmlu esperjenza konkreta u radikali ta' Kristu rxoxt fil-ħajja tagħna. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.